L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Erf. Il-mewt mhux għall-għamila u lanqas toġbu l-qerda tal-ħajjin u ħalaq kollox biex jgħix. Għall-ħajja huma l-ħlejjaq tad-dinja, m'hemmx fihom velenu tal-mewt. Is-saltna tal-mewt ma taħkimx fuq l-art, għax il-ġustizzja ma taqax taħt il-mewt. Alla ħalaq il-bniedem biex ma jmutx u għamlu ġbija tiegħu nnifsu. Blejra tax-xitan daħlet il-mewt fid-dinja u jafu xi tfisser dawk li huma tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Nollik Mulej, għax erfajtni. Nollik Mulej għax erfajtni u ma ferraħx l-dewwa tiegħi bija. Mulej, tellajtli mill-mewt lil ruħi, ħlistni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Nollik Mulej, għax erfajtni. Għannu lil Mulej ħbib tiegħu, faħru l-isem qaddes tiegħu, għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda omor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-għajjat ta' ferħ. Nollik Mulej, għax erfajtni. Ismani Mulej, u ħenna lija. Kun Mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fis-sfin l-għali tiegħi. Mulej Alla tiegħi. Infaħrek għal dejjem. Nollik Mulej, għax erfajtni. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu l-Korintin. Ħuti bħalma intom onja f'kollox, fil-fidi u fil-kelma, fl-erf u fiż-żelu kollu, fl-imħabba li aħna rawimna f'qalbkom, hekk għandkom tistanu f'din il-ħidma ta' ħniena. Intom tafu l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, li għat li kien għani ftaqar minħabba fikom, sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Mhux biex il-pis iħeff minn fuq l-oħrajn u jaqa' kollu fuqkom, imma kulħadd indaqs. Bħalissa ħallu ż-żejjed tagħkom jagħmel tajjeb għan-nieqes ta' dawk li m'għandhomx, biex iż-żejjed tagħhom qatt ikun jista' jpatti għan-nieqes tagħkom. U hekk ikun kulħadd indaqs, bħalma hu miktub min ġabar ħafna ma sabx iż-żejjed u min ġabar ftit ma baqax bin-nieqes. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien wara li Ġesu reġa' qasam bid-dgħajsa għax-xatt ieħor, waqt li kien ħdejn il-baħar inġabret madwaru kottra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru, dan malli rah inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu binti żgħira waslet fl-aħħar. Ejja qiegħed idek fuqha, ħalli tfiq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu b'kottra kbira mixja warajh, kulħadd iross fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm. Kienet batiet wisq taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha. U mhux biss ma swiela xejn imma talli marret għall-għar. Meta semet b'Ġesu, ġiet qalb il-folla, resqet minn warajh u messitlu l-mantar għax qalet jekk immiss imqar il-mantar tiegħu inkun imfejqa. F'daqqa waħda t-tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fiha ħasset li kienet fieqet mill-marda tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kotra u staqsa
min mes l-mantar. Id-dixxipli tiegħu qalulu, jekk tara dawn in-nies kollha jrossu madwarek u tistaqsi min mesni. U beda jħares madwaru biex jara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtod bil-biża' għax għarfet x'kien ġrala. Resqet, inxteħtet f'riġlejh u stqarritlu s-sewwa kollu. U qalilha, binti, il-fidi tiegħek fejqitek. Mur bislim u kun imfejqa mill-marda tiegħek. Kif kien għadu jitkellem? Waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu bintek mietet għalfejn tħabtu iżjed illi mgħallem. Iżda Ġesu sema x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga, tibżax, biss inti jemmen. U ma ħalla l-ħadd imur miegħu ħlief il-Pietru, lil Ġagbu u lil Ġwanni ħu Ġagbu. Waslu d-dar tal-kap tas-sinagoga u ra storbju sħiħ u nies jibku u jixru. Daħal u qalilhom, dal-istorbju kollu dan il-bikija għalfejn. It-tfajla mhijiex mejta imma rieqda u qabdu jiddieħku bih. Immu keċċihom il-koll il-barra, ħamiju lill-missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha ida u qalilha talita jiġifieri tfajla qiegħed ngħidlek Minnu fih it-tfajla qamet u bdiet timxi għax kellha 12 sena u baqgħu mibluqin bil-ħaġeb. U wissihom bisħieħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuha tiekol. Il-kelma tal-Mulej.